Minnar it-tnejn li ġej se jerġgħu jiftħu l-iskejjel u l-istituzzjonijiet edukattivi, child care centers u kindergartens. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Prim Ministru Robert Abela, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern u s-Supretendent għas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawċi. Il-Prim Ministru ħabbar li mit-tnejn se jiftħu gradwalment l-iskejjel. Fit-12 ta' April jerġgħu jibdew jinfetħu l-iskejjel u l-istituzzjonijiet edukattivi. It-tnejn jiftħu il-child care centers, kindergartens u l-iskejjel primarji. L-erba imbagħad jidħlu lura l-iskola l-istudenti tal-middle school, fil-waqt l-ġimgħa jidħlu lura għall-iskola l-istudenti tas-sekondarja. Jiġifieri mill-form 3 sal-form 5. L-istituzzjonijiet post-sekondarji jibqgħu iħadmu s-sistema tal-online. Fil-Berġa ta' Kastilja l-Prim Ministru spjega li dan se jsir bil-protokolli meħtieġa u l-akbar attenzjoni hekk fit-tfal f'pajjiżna għandhom bżonn l-esperjenza skolastika. Mit-tnejn ukoll fid-djar tal-anzjani se jerġgħu jkunu permessi żjarat. Il-quddiss se tkun tista' tibda terġa' ssir fil-Knejjes mill-ħadd 18 ta' April skont il-protokolli meħtieġa. Intant fis-26 ta' April jistgħu jerġgħu jiftħu l-ħwienet mhux essenzjali u wkoll jingħataw servizzi mhux essenzjali. Fis-26 ta' April se jerġgħu jiftħu l-ħwienet mhux meqjusa bħala essenzjali. Magħhom jistgħu jerġgħu jibdew jingħataw ukoll is-servizzi meqjusa bħala non essenzjali. Mit-tnejn 26 ta' April ukoll ir-regola ta' żewġ persuni mhux mill-istess residenza li jistgħu jkunu barra flimkien fil-pubbliku se titlaq għal erba' persuni. Il-miżuri l-oħra kollha traż-żin tal-imxija se jibqgħu fis-seħħ u se jibqa' jkun hemm l-infurzar. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega wkoll il-miżuri se jkunu jistgħu jerġgħu jiġu mposti lura jekk l-isptarijiet f'pajjiżna jkunu taħt pressjoni. B'hekk saħaq li issa mhux il-mument li nilaxkaw mill-osservanza tal-miżuri restrittivi. Fil-fatt Dr. Abela spiega li l-ftuħ mill-ġdid tar-ristoranti u l-isport jiddependi fuq il-ġimgħat li ġejjin skont kif jiżviluppaw iċ-ċirkostanzi. Dr. Abela spiega wkoll li d-data tal-ewwel ta' Ġunju hija l-mira ta' fejn pajjiżna se jerġa' jiftaħ għat-turiżmu b'mod proattiv u fejn pajjiżna se jiġi reklamat bħala wieħed mill-aktar siguri fl-Ewropa. Dan sabiex jiġi salvat sajf ta' turiżmu. Dwar dan il-Prim Ministru spiega li l-Gvern alloka 20 miljun euro. Il-Prim Ministru semma wkoll in-negozji li se jibqgħu jsibu spalla mill-Gvern. Lil dawn in-negozji li qed nitolbuhom sagrifiċċju ta' ftit ġimgħat oħra se nibqgħu nagħtuhom l-għajnuna. Iktar minn hekk se naraw li mal-mument li jiftħu naħsbu biex il-pubbliku jibda jirċievi t-tieni round ta' vouchers qed nitkellmu iktar minn 45 miljun euro vouchers sabiex dawn jistgħu jibdew jintefqu minnu fih f'dawn in-negozji. Il-Prim Ministru sostna wkoll li x-xewqa tkun li fl-ewwel ta' Ġunju jerġgħu jibdew isiru t-tiġijiet bi protokolli raġonevoli għalhekk spjega li issa mhux il-mument li naqtaw qalbna. B'rabta ma' dawn il-miżuri l-ġodda, il-Prim Ministru spjega li Malta ilha għal dawn l-aħħar 13-il xahar tiġġieled il-pandemija b'ħafna sitwazzjonijiet fejn kellhom jittieħdu deċiżjonijiet differenti għaliex is-sitwazzjoni hija fluwida. Madankollu spiega li dejjem twarbet l-idea li pajjiżna jmur f'lockdown kif ried ħadd ieħor, għal li x-xjenza qatt m'indikat li kellu jiġi impost lockdown. Il-Prim Ministru spjega li dak li tħabbar huwa frott riżultat tas-sagrifiċċji tan-negozji, il-familji, l-anzjani u anki t-tfal.